Waqt li eluf ta' Maltin protestaw fil-Belt Valletta raba darba 50 jiem, l-eks ministru Konrad Mizzi kien ħireġ daħqan miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Dan waqt li jiftaħar lil poplu Malti Wawċi ta' is-siġġu parlamentari u allura mhux se jċedih. Dan ifisser li riżenja ta' Konrad Mizzi hija biss waħda finta għax se jibqa' fil-Parlament. Onorevoli, mill-grupp parlamentari ħad irriżenja wkoll? Fil-grupp parlamentari eleġġen il-poplu Malti Wawċi u se nibqa' nirrepreżenta l-poplu Malti Wawċi. Good evening. Kos li għandek tirrispetta l-poplu Malti Wawċi? Fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kien hemm ukoll il-mexxej Laburista Joseph Muscat u talaq kmieni mill-Parlament wara li se jaħlaqa urġenti tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Prim Ministru lejla tlawt vot ta' fiduċja. Ħajja Prime! Wara ġenna! Ħajja Prime! Wara ġenna! Fost dawk preżenti kien hemm ukoll diversi esponenti tal-Gvern, fosthom il-Ministri Owen Bonici u Justin Caruana. L-istess waqt fil-Belt Valletta eluf ta' Maltin kienu għal darboħra qed jipprotestaw u jgħidu bis-saħħa għar-riżenja tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan wara r-riżenji ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u ta' Konrad Mizzi, kif ukoll il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona li sospenda lilu nnifsu. Fost il-folla spikkat il-preżenza ta' żgħażagħ li kellhom diversi kartelluni b'messaġġi ta' kundanna lill-Prim Ministru, inkluż Gvern korrott u Gvern mafjuż fost l-oħrajn. Il-protesta kienet ċprunata mis-soċjetà ċivili fosthom Occupy Justice u l-Grupp Repubblika. Intant il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kollu għażel li jaqbes l-aġġornament parlamentari fil-ħin allokat lilu it-tlieta fil-għaxija. Minflok id-deputati nazzjonalisti inaqdu man-nies fil-protesta li sejħet għal riżenja tal-Prim Ministru.